Il-kodiċi tal-immaniġġjar pubbliku bl-aktar mod ċar ma jħallix lill-uffiċjali tal-gvern u impjegati mas-servizz pubbliku jesponu ruhom jew jinvolvu ruhom fi kwistjonijiet politiċi u kampanji li fuqhom hemm kontroversji politiċi. Fl-aħħar jiem sar magħruf kif l-uffiċċju tal-Prim Ministru awtorizza xarejn time off lill-uffiċjali tal-gvern u deputat segretarju tal-Gabinett Franz Borg biex ikun jista' jikkampanja kontra dħul tad-divorzju. Bilan li ġustifika din is-sitwazzjoni, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi mingħajr ma rrefera għal Franz Borg b'ismu qal li l-kampanja referendarja mhijiex attività politika partiġjana. Il-pożizzjoni meħuda minn Lorenz Gonzi tikkontradixxi dik meħuda mill-Awtorità tax-Xandir li fis-stqarrija qalet li m'hemm l-ebda dubju li r-referendum dwar id-divorzju huwa kwistjoni ta' policy pubblika kurrenti. Tant li l-Awtorità tax-Xandir ħarġet ordni biex ikun regolat ix-xandir li għandu x'jaqsam mar-referendum konsultattiv u l-mezzi tax-xandir jirrispettaw ir-regoli ta' bilanċ u imparzjalità. Lorenz Gonzi, meta kien qed iwieġeb il-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Evarist Bartolo, qal li l-uffiċċju tiegħu ma jżommx ir-raġunijiet li għalihom jintalab il-leave.